Din il-ġimgħa hija ddedikata għall-għarfien dwar id-Down syndrome, tip ta' diżabilità li ma tiġix waħedha imma ħafna drabi jkun hemm ukoll komplikazzjoni ta' saħħa ulterjuri li tpoġġi aktar peace fuq dawn il-persuni u l-familji tagħhom. Il-kelliema laburista tal-familja Justine Karwana qalet li kien pass pożittiv li din is-sena ġie estis l-screening mediku tal-persuni bid-Down syndrome. Iżda passajeta fil-Bnazzi, il-Gvern minn wara dar kulħadd ħadd deċiżjoni li jnaqqas il-budget li kien allokat għal servizzi lil persuni b'diżabilità. Din il-ġimgħa ta' suppost qegħdin nieqfu nirriflettu fuq il-qagħda u l-kundizzjoni ta' dawn il-persuni u noffru solidarjetà u għajnuna magħhom. Il-Gvern għaddixxa mod ieħor mhux talli hekk talli l-atteġġament li mexa bih il-Gvern qed jiġi kkunsidrat bħala tradiment fil-konfront tal-persuna meta suppost qed jiddefendi d-drittijiet tagħhom jipperċedihom u isaħħahom. Il-Partit Laburista lek qed jappoġġa dikjarazzjoni u stqarrijiet pubbliċi li qed isiru minn diversi ġenituri u waqdiet tal-persuni b'diżabilità. Il-Partit Laburista wieħed li gvern ġdid ikun impenjat li jaħdem bis-serjetà f'dan il-qasam permezz ta' konsultazzjoni sħiħa u kontinwa ma' rappreżentanti tal-persuni b'diżabilità.